Investiment ta' €900,000 mħabbar fil-budget 2026 f'inizjattiva biex jissaħħaħ l-arfin u l-kompetenza fis-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol sab ir-rispons ta' ħafna. L-inizjattiva hija mirata l-intrapriżi Maltin żaru medji kif ukoll dawk li jaħdmu għal rashom u sab ir-rispons ta' mijiet li rreġistraw għal programm ta' taħriġ b'xejn f'kors organizzat mill-OHSA l-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-kumpanija Maypole kienet fost l-ewwel li resqet għal dan il-kors. Rodrik Samut, manager fit-taqsima legali u s-sigurtà fil-kumpanija, spjega li għall-kumpanija s-saħħa u s-sigurtà huma fundamentali u tħares lejhom b'mod holistiku kemm dak fiżiku u l-aspett mentali. Bis-saħħa tat-taħriġ li qed nieħdu mill-OHSA qed nollu dejjem iktar l-arfin tagħna biex bekk natwawh u nkunu nistgħu nżommu l-ogħla standards fl-operat tagħna. Il-kors OHS Awareness huwa mfassal apposta biex jgħin lill-intrapriżi żaru medji u dawk li jaħdmu għal rashom jifhmu aħjar ir-responsabbiltajiet tagħhom mod prattiku u dirett. L-ewlieni tal-kors huwa li jgħin lill-parteċipanti jarfu l-perikli fuq il-post tax-xogħol, jiffamiljarizzaw ruhom mal-prinċipji tar-risk assessment u jaddottaw miżuri konkreti biex jitnaqsu l-inċidenti fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA, Josiane Kutajjar, qalet li mijiet ta' applikazzjonijiet daħlu f'inqas minn ġimagħtejn. Il-konkurrenza qed tkompli tindikalna li l-aċċ għal arfin jeżisti qiegħed hemm u li aħna qegħdin biex inwasslu l-arfin u nżidu l-kompetenzi ġo pajjiżna. Il-kors jista' jitwassal fil-faċilitajiet tal-OHSA online jew direttament fuq il-post tax-xogħol tal-organizzazzjoni skont il-ħtiġijiet u n-numru ta' parteċipanti.